Daħal fl-aħħar fażi tiegħu x-xogħol fuq vjal il-ħaddiem triq fir-Rabat li mhux l-ewwel darba spiċċat f'nofs kontroversja. Dan minħabba l-gvern preċedenti dejjem saħaq li huwa l-Kunsill Lokali li kellu jerfa' responsabbiltà għal din it-triq. Bil-Kunsill Lokali jsostni li dan qatt ma kien possibbli. Kunsill qatt ma seta' jagħmel din it-triq waħdu għax finanzjarjament inkella toħodlu sentejn mill-allokazzjoni li għandu. Fl-2011 is-sindku ta' dak iż-żmien Sandro Kraus kien għamel talba lill-Gvern biex din it-triq titranġa. Iżda l-eks Ministru Austin Gatt kien irrifjuta. Kien wara l-bidla fil-Gvern li nbeda x-xogħol li issa mistenni ikun lest lejn nofs Novembru. Is-sindku tar-Rabat Charles Azzopardi innota kif b'din it-triq u proġetti oħra li għaddejjin fl-inħawi tan-Nigret mill-Gvern ċentrali, ir-residenti Rabtin se jkollhom infrastruttura ġdida. Vizzi ta' dawl, bankini ġodda, aħna forsi naraw resurfacing li saru ngħidu wara sar it-tarmak mhux dak biss, saret ħidma kbira, water services, transport Malta, Ena Malta, fejn kulħadd ried jiltaqa' flimkien biex jitwettaq dan il-proġett ambizzjuż u kbir. Għalkemm ix-xogħlijiet dejjem joħolqu xi ftit ta' inkonvenjent u r-residenti u n-negozji setgħu bagħtew xi ftit, jidher li r-riżultat aħħari se jkun wieħed sodisfaċenti kif se jkunu jistgħu jinnotaw mhux biss ir-residenti Rabtin. Kienet qed issir ħsara kbira lill-vetturi li għaddu minn hawnhekk kif ukoll kienet ta' inkonvenjent kbir għal dawk kollha li kuljum jagħmlu x-xogħol u l-ħidma tagħhom billi għaddu minn din it-triq. Din it-triq hija importanti għax din it-triq taqgħod flimkien tliet lokalitajiet li huma viċin ir-Rabat.